Il-Purċissjoni ta' Mechelen. Ta' kull sena fil-ħadd ta' qabel il-festa ta' tluħ is-sema tal-Mulej issir waħda mill-eqdem purċissjonijiet fil-Belġju, fil-belt medjevali ta' Mechelen, fin-nord ta' Brussell. Tissejjaħ il-Purċissjoni ta' Hanswijk. Mechelen fiha arkitettura medjevali u darba kienet il-kapitali tal-Belġju taħt Margherita tal-Awstrija. Illumi iċ-ċentru reliġjuż tal-Belġju u s-sede tal-Arċisqof tad-Djoċesi. L-istorja tal-Purċissjoni twassal sas-sena 988 meta bastiment deri baħħar fix-Xmaradil u mat-tabija kellu statwa tal-injam tal-Verġni Marija. Qrib ir-raħal ta' Hanswijk il-bastiment inkalja u wara taħbit għal xejn biex joħorġuha x-xmara nniżlu l-istatwa l-art u minnu fih il-bastiment iżżerżaq għal ġo xmara. Kien sinjal li l-Madonna riedet tibqa' hemm. Fl-1272 Mechelen kienet imħabbta minn taqlib u wkoll mill-marda tal-pesta. Mafusin kif kienu għall-aħħar, in-nies ta' Mechelen irrikorrew lejn il-Verġni Birka u ġabu l-istatwa tagħha fil-belt. Meta waqfet il-pesta, huma wedu li kull sena jġorru l-istatwa b'mod solenni mat-toroq ta' Mechelen. Id-devozzjoni lejn l-istatwa mirakoluża kibret hekk kif kull sena il-Madonna nġarret mat-toroq tal-belt mill-abitanti rikonoxxenti. Fl-1876 l-istatwa kienet inkurunata f'isem il-Papa, sinjal tat-tarif uffiċjali ta' 9 sekli ta' devozzjoni lejn il-Madonna ta' Hanswijk. Il-purċissjoni tibda kmieni fit-tlieta ta' wara nofsinhar bit-taqtieħ ta' qalb minħabba x-xita u l-maltemp tant komuni f'dawn in-naħat. Il-purċissjoni fiha 3 partijiet: l-istorja tar-raħal ta' Hanswijk bil-miġja tal-Patri Irlandiż Rombo li wasal Mechelen fis-seklu 7, il-ġrajja tal-bastiment li ġab l-istatwa, episodji mill-ħajja tal-Madonna, il-purċissjoni tas-sagrament. L-isfilata hi magħmula minn floats, misjuqin minn żewġ żwiemel daqsiex, bin-nagħal tagħhom iħabbtu fuq iċ-ċaq tal-art. Il-floats tal-bidu jirrappreżentaw l-istorja tal-bastiment, imbagħad jgħaddu dawk tat-taħbira tal-Anġlu lil Marija, iż-żjara ta' Marija lil Eliżabetta, it-twelid ta' Ġesu, iż-żjara tar-rajja tal-Maġi, il-preżentazzjoni ta' Ġesu fit-Tempju, Ġesu mitluf fit-Tempju, it-tiġ ta' Kana, Ġesu joħroġ għall-missjoni tiegħu, jgħallem u jfejjaq. Il-misteru tal-Għid u Marija Madalena tħabbar lill-Apostli l-qawmien ta' Ġesu. Quddiem kull flowt ikun hemm ħafna personaġġi, tfal u kbar, bil-bies imlewwen u li jiddramatizzaw l-episodju li jkun. Tiggosta lil tfal libsin ta' anġli li jkantaw fl-episodju tat-twelid ta' Ġesu. Lil San Giuseppe inkwetat jistaqsi lin-nies preżenti jekk rawx lit-tifel tiegħu Ġesu meta dan intilef. Lil Madonna tfaħħar lil Mulej bil-Magnificat. U lil Ġesu ħireġ minn wara l-blata tal-qabar u jinżel fit-triq. Ma' kull flowt hemm kor bil-membri libsin b'kuluri sbieħ u li jirrappreżentaw epoki differenti u allura stili varji ta' kant. Din hi purċissjoni devota, mhijiex biss festival ta' kuluri, mużika u attrazzjoni turistika,
L-għan prinċipali hu ratti l-ħajr għal dak li Marija bl-istatwa ta' Hanswijk għamlet mal-abitanti ta' Mechelen. Kollox isir b'kalma u b'serjetà, b'attenzjoni minn nies li tippermetti l-leħen tal-flawt ta' tfal ċkejknin jista' jinstema'. Lat kbir ta' żwiemel u ta' naġġ li huma sehem il-purċissjoni lanqas ma jtelfu minn din is-serjetà. L-imġieba devota tal-poplu waqt purċissjoni bis-sagrament is-sinjal tal-fidi fl-Ewkaristija. Aspett ieħor interessanti hu li f'din il-purċissjoni jagħtu sehem lil diversi kategoriji ta' nies, m'hemmx età, nazzjonalità, jieħdu sehem ukoll bdiewa u studenti. Mhux l-ewwel darba li l-purċissjoni ma saritx minħabba l-maltemp, imma meta ttieħdu dawn ir-ritratti, il-purċissjoni saret fi Bnazzi Xemxi, rari fil-Belġju hekk li t-temp sabiħ kompla jsebbaħ l-okkażjoni. Ħaġa sabiħa li l-purċissjoni ta' Mechelen tispiċċa b'Ġesu sagramentat li tixbaħ lil dik ta' Corpus Domini. Hawn ukoll hu evidenti r-rispett li f'naħat fl-Ewropa fejn is-sekulariżmu jinħass sewwa min hu Nisrani u Nisrani konvint. Il-purċissjonijiet tagħna f'Malta huma stil ieħor. Forsi minn dik ta' Mechelen nistgħu nitgħallmu li l-purċissjonijiet huma kultura li twassal għal qima reliġjuża li tesprimi l-gost taċ-ċelebrazzjoni. Jekk fl-ibliet u fl-irħula Maltin infittxu li l-festi tagħna jwasslu għal ferħ ġenwin u għal għaqda fil-komunità, dawn ma jibqgħux biss folklor imma jersqu kemm jista' jkun lejn l-iskop tad-devozzjoni popolari.